Nilqawkom lura hekk fl-appartament tagħna fejn kif qednilkom ukoll l-ewwel qed nixtieq anke nirringrazzja l-Kristin Dalli anke ta' dak il-vox pop ferm interessanti illi lestitilna fejn hemmhekk anke rajna ftit anke dwar il-Facebook, dwar l-użu tal-Facebook, jekk aħniex nużawh anke b'mod responsabbli, però issa anke wasal il-ħin li mill anke nlaqgħakom anke ma' mistieden ieħor illi għandna hawnhekk fl-appartament tagħna fejn aħna kull nhar ta' tlieta magħna ikonna lil Mattejus Grassa. Kif inti Mattejus? Tajjeb ħafna. Lajt, kif kien Mattejus? Tajjeb namet naqra minn kollox ġifieri ċerta temp bellezza kien is-sajf. U għadna ngawdu minnu sissa. Għadna ngawdu minnu. Għadna ngawdu minnu sissa. Dina ma jdejjaqni xejn, assolutament xejn. Mela, Mattejus, illum ħankunu din nitkellmu fuq regoli ta' pjan ta' fetwas. Ta' bħal kull ħaġa oħra importanti li jkun hemm pjan. Kollox isir biħsieb. Però mbagħad ħafna min nies jgħidu ma jiena xirrid nippjana minn qabel. U propju inti ħadd ara soluzzjonijiet. Sfortunatament qed nisimgħu teoriji differenti Brian li qisu kulħadd jibda jifformola il-ħsieb ta' kif hu ħajaqbad jagħmel dil-famuża dieta. Tajjeb, ta' aħna kif ħanikkontrollaw dak li nieklu. Imma fil-verità, jekk ma jkunx hemm ċertu prinċipji sodi, din l-istess dieta aktar xi li taqa' mal-art. U luħad diskutu regoli illi fi kwalunkwe pjan li inti ħadd tagħmel, issa ħana ħobbu nsejħula daqqa dieta u daqqa fat loss plan. Sejħila li trid kwalunkwe ħaġa li ħadd tagħmel, importanti li kollha bażi soda. U ħana diskutu ftit dawn il-bażijiet. L-ewwel qabel kollox qatt tagħmel pjan mingħajr ma tinkorpora ġo fih anke l-exercise. Jiġifieri inti tista' tgħid isma' jiena ħan naqqas naqra milli kelli niekol, ħalli forsi naqqas naqra żlaq, però fil-verità jekk inti m'intix qed tinkorpora anke l-exercise, il-metabolizmu tiegħek awtomatikament ħajimxi iktar bil-mod. Mela ir-rata ta' kemm inti taħraq kaloriji kuljum ħadd tkun inqas peress li l-eżerċizzju mhux qiegħed hemm. Allura awtomatikament vera forsi titlef mill-peace, però li titlef mill-peace Brian ma jfissirx li titlef mix-xaħam. U ħafna nies vera għadna marbutin mal-misħut ħansejjaħlu hekk miżin. Però fil-verità mhux il-miżin nagħtu każ l-iktar, irdu nagħtu każ il-livell ta' xaħam li għandna li jkun qed jonqos jew le. Inħobb inġib eżempju partikolari mal-irġiel pereżempju ngħidilhom isma'. Jekk ikolli ngħidilkom illi wara l-bib ħanlaqgħakom ma' persuna illi jiżen madwar 90 kilo. Ngħidhom kif timmaġinawh, jgħiduli biż-żaqq, mitluq, xi wieħed illi l-ħin kollu bil-qiegħda. Ngħidilhom kieku niftaħ dak il-bib ma tkun hemm Cristiano Ronaldo, x'tgħiduli? Jgħiduli possibbli 90 kilo? Ekku, għax il-muskolu u x'inhu huwa tqil. Jiġifieri aħna mhux bil-fors għax niżnu daqsxejn mhux ħażin. Tara eżattament anke x'inhuma dawk id-90 kilo. Ekku, minn fejn ġejjin dawk id-90 kilo prosi biex ħadd bħal Ronaldo qabli jkun dak il-livell ta' body fat jgħidulu l-livell ta' xaħam li jkun taħt l-10% Brian, issa meta nkunu taħt l-10% naqgħu taħt il-kategorija ta' atleti, ġifieri nkunu very fit. Fil-każ tan-nisa, il-famuża Beyoncé, min ma jafix il-Beyoncé. Ħadd ma jgħid il-Marelli kemm tiżen weight di, ma meta jaraw jgħidu l-aħwa kemm pulita, kemm tidher atletika. Tajjeb, u dik m'għandi l-ebda dubju li jekk noħdula ftit anke il-miżin, insibu li hija itqal biex inpoġġuha hekk minn ħafna nies oħrajn li jidhru bil-forma fiżika tagħhom ħafna inqas inferjuri għaliha ġifieri. Mhux il-miżin kollox iżda il-livell ta' xaħam li għandna. Mela l-exercise importanti li jkun hemm. L-ilma kemm importanti Brian. Jekk irridu nitilfu x-xaħam ma nistgħux ngħidu ħan nixrob li għandi aptit. Irrid nixrob l-ilma. Tajjeb, issa ħalli. Qegħdin ngħidu nixorbu l-ilma. Xi kemm bejn wieħed ieħor għandna nixorbu kuljum. Tajjeb, biex inkunu daqsxejn preċiżi dan jiddependi wkoll mill-ammont ta' kaloriji li qed tiekol inti. Minn kemm qed tagħmel eżerċizzju, eċetera, eċetera. Però il-famuż target li nixrob 2 litri għal maġġoranza kbira tan-nies ħajkun tajjeb ħafna. Iktar ma tisħon it-temperatura aktar rridu nixorbu. U da qed fakkarni f'punt ieħor Brian, u nisma' ħafna anzjani illi jgħiduli pereżempju jiġri jibda s-sajf. Ħalli nibda noqgħod fix-xemx għax dak l-ilma li jibda ħiereġ dak huwa dak xaħam qed idub, skużani. Assolutament le. Dak mhuwiex xaħam imdewweb ma dak huwa ilma li inti qed titlef illi trid tirreplaceah malek hemm jista' jkun bl-ilma li tixrob. Alright, ġifieri għal min qed jaħseb dak huwa xaħam, dak huwa żbalbi. Nixorbu biżejjed ilma. Importanti ħafna wkoll kull kategorija ta' ikel. Mela kemm il-karboidrati huma importanti. Anka x-xaħmijiet Brian huma importanti u anka l-proteini. Mela aħna sakemm ma nkunux taħt xi gwida professjonali li qed tgħidilna isma' minħabba dil-kundizzjoni medika li għandek ABC jew XYZ tajjeb, il-limita l-ammont
jew inkella ta' barra l-ammont ta' karboidrati, pereżempju. Diment li ma nkunux taħt xi ħaġa hekk, taħt dik it-tip ta' gwida, m'għandna qatt nilagħbu ma' saħħitna u m'għandna qatt neliminaw kompletament kwalunkwe nutrient. Mela, il-karboidrati, il-proteini u x-xaħmijiet kollha għandhom xogħol u xogħol importanti. Tajjeb, ġifieri dan anka fl-antik qabel kienu jgħidulhom Brian, isma' jekk trid tnaqqas ix-xaħam, aqta' x-xaħam milli tiekol. Però fil-verità, kif anke tkellimna fil-ġimgħat li għaddew, le, ix-xaħmijiet it-tajbin, tajjeb, huma importanti ħafna għalina mhux biss biex nidru aħjar, ma biex inħossuna biex nifunzjonaw ħafna aħjar. Pereżempju, eżempju ta' xaħmijiet tajbin. Prosit, mela, ħanibdew insemmu il-famuż żejt taż-żebbuġa. Il-ġid li jagħmel Brian huwa inkredibbli. Xaħmijiet oħrajn li jiġu minn lews, ġews, pistachos. U dawn in-nuts, per eżempju, ukoll ituna ammont ta' benefiċċji inkredibbli, ġifieri. U mhux biss ituna xaħmijiet daw, ta' żejt per eżempju li huwa purament xaħmijiet mit-tajjeb, dawn in-nuts ituna anka taħlita ta' proteini, carbohydrates u anka fats. Ġifieri qed ituna daqsxejn minn kollox. Nsemmu eżejjat oħrajn, per eżempju l-butir, għax li ma l-butir ma jħaxxinx, bħal kollox f'ammonti kbar ħajħaxxen. Però l-butir, u minna kan id-devja ftit, huwa ħafna iktar ta' ġid għalina mill-marġerina. Alright, ġifieri dan huwa punt żgħir li ma nistgħux inħaltu l-butir mal-marġerina, assolutament xi taħdej in-nida, bażikament. L-importanza wkoll li nistrieħu biżejjed. Nistrieħu biżejjed mhux ġifieri kull ċans li jkolli mmur norqod għax dak imbagħad awtomatikament inqas ma inti attiv iktar qiegħed, anzi inqas qiegħed tuża kaloriji ta' kuljum. Però il-famuża raqda ta' billejl trid tkun madwar 7 sigħat tal-inqas, forsi anke 8 għaliex let minn sigħat u nofs. Ġisimna għandu bżonn jistrieħ. U ġisimna meta jkun straħ biżejjed Brian, l-għada ħajjikol inqas milli kieku ma straħx biżejjed. Nismgħu ħafna nies li jgħidu li l-marelli ma rqatx u l-ħin kollu rrid niekol. Ħin kollu bin-nervi. U din hija mhux ħaġa fil-moħħ biss, però hija xi ħaġa fiżika li dak li jkun jgħixha, dak li jgħidulu l-ghrelin, hija hormone Brian. Li meta aħna ma noqgħodux biżejjed diħa tkun kważi mingħajr ebda kontroll u jibda badna l-ġuħ left, right and center. Mela importanti li nistrieħu wkoll u nistrieħu anka sa ċertu punt fejn jidħol it-training. Mela ma jfissirx li għax jiena issa s-sajf qed joqrob. Għadna Marzu diġà ġifieri huwa temp tal-baħar. Ifisser li issa panic 7 days a week il-gym, nagħmel jekk jista' jkun 7 sigħat kuljum dawk is-7 ijiem, xejn minn dan. Ġifieri ġismek irid ukoll jistrieħ. Għaliex għax jekk naqbdu nagħmlu ħafna xogħol mill-ewwel f'daqqa u speċjalment meta ma nkunux taħt gwida professjonali, ir-riskju li nweġġgħu huwa kbir. Ma trid xejn u dawn narhom affarijiet bajnejja ta' kuljum, illi bniedma pereżempju qabdet titrenja regolarissima b'intensità ta' barra minn hawn, spiċċat weġġat u għamlet 3 xhur pereżempju l-isptar u mhux il-baħar insejna ma nsejna kollox. Ġifieri tajjeb ukoll illi aħna nżommu mhux bilanċ ta' għax il-kelma bilanċ iddejjaqni naqrax da fejn ħassib il-bilanċ. Ma nitalmu nżommu l-kontroll, ngħidu isma' jiena mhux dak li m'għamilx fi 30 sena, f'50 sena nippretendi li nakkwistaħ fi 3 xhur. Irridu dejjem infittxu għajnuna professjonali u nikkontrollaw. Meta inti ma tkunx imdorri li tagħmel u ovvjament jisek ħadd imbagħad xokk il-ġisem. U meta ma tkunx tafx inti tagħmel biex inpoġġu hekk ukoll Brian għax dan, jekk jiena pereżempju mort għand dentist, ħanippretendi li nsib id-dentist hemmhekk, mhux ġast ħansib id-dental clinic u jiena nippretendi li naqla d-dar sa jien stess, nagħmel il-lopju jien stess, xejn minn dan. Jekk ħanitrenjaw ġo xi post partikolari jista' jkun ġim jew kwalunkwe, irridu nfittxu l-għajnuna għax l-għodda vera qedem. Imma jiena billi hemm treadmill. Mhux hekk billi hemm treadmill u naf nagħmilha start u naf nimxi fuqha. Ifisser li jiena qed nuża kif suppost. Tgħidli mhux kwalunkwe mixi anke fuq treadmill ħajjejnek iva. Dejjem, imma ħajjejnek tasal għar-riżultati li tixtieq. Iva jew le. Dik hija totalment storja oħra. Ekku, infatti jiġi li jkun hemm min pereżempju ara jiena qbad mixi għax jiena smajt pereżempju jew inkella ħabiba tiegħi jew xi ħadd insomma bil-mixi bsija mixi kuljum ra differenza kbira. Ovvjament jista' jkun li anke inti ħatara differenza. Speċjalment fil-bidu Brian. Però jista' jkun li forsi lilek mhux ħatara l-istess. Mhux ħatara l-istess riżultati li ras persuna oħra. Ovvjament inti meta jkollok anke persuna li ħajtik anke pajiri professjonali ħajkun jista' anke
Itik l-affarijiet li joddu għalik. Bla dubju ta' xejn. Għandax taqsam ukoll anka bid-dieta. Dieta l-istess ħaġa wkoll. Ekku. U għajja nġibu eżempju, Brian, ta' persuna illi fil-passat riċenti, per eżempju, dil-persuna kienet tikol ħafna donuts, ħafna affarijiet ta' zokkor, ħafna affarijiet ta' xaħmiet għoljien u xaħmiet gżiena. U bżaqqa waħda bdiet tikkontrolla dak li kell. U għabdet timxi. Bil-fors ħajkun hemm differenza kbira għax di għardaq xejn minn fejn telqet. Telqet minn stil ta' ħajja li kien kompletament jiġifieri l-kontra tal-li suppost biex ngħidu hekk nagħmlu. Il-waqt illi pereżempju persuna li diġà toqgħod attenta x'tiekol. U sempliċement bdiet iżżid naqri iktar il-mixi tagħha, mhux ħatara daqshekk bidla sinifikanti, dak il-persuna li qeleb literalment ħadd taħt fuq. Jiġifieri mhux dak li jgħod tal-persuna ħajjod tal-persuna bi. U ejja ma naħlux ħin u ma naħlux l-enerġija tagħna. Għal xejn noqgħod ngħid nipprova dik, imbagħad jgħaddu snin u nsibni għandni stess. Meta kieku ngħid isma' kieku qbadtu fit-tix tajnuna professjonali. Min studja u min jaħdem da' suġġett kieku jħassra mhux ili ngawdi dil-apparenza li għandi, imma illum kapaċi insomma wkoll. Ekku, propju din anke fl-aħħar ta' Marzu ġifieri vera ma jaqblinniex nitilfu ħafna żmien għax is-sajf letteralment wara kanti. Nistgħu naqbdu morru l-baħar letteralment għax il-tempo dak li jus. Vera. Mattius, grazzi ħafna tal-li kont magħna u nkaqsamt din l-informazzjoni magħna. Ovvjament appuntamenti ħor flimkien ikun anke bħallum ġimgħa. Aħna minn hawnhekk ħammurru għal wafqa qasira ta' ftit sekondi u bad kif niġu lura ħaterġgħu ssibuni fil-kċina fejn hemmhekk flimkien ma' Malea ħankomplu b'aktar tisir.